Il-poplu Malti mxenna għal kwalità ta' ħajja aktar dinjituża u għalhekk inħeġġukom tingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista nhar il-Ħadd quddiem il-Parlament fit-3 ta' wara nofsinhar biex twasslu messaġġ ċar lill-Gvern. Dan kien l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività soċjali fid-Dar Ċentrali l-4 filgħodu li fija ħeġġeġ lil dawk preżenti jġibu magħhom il-qraba ħbieb u nies oħra sabiex il-Gvern jifhem li ma jistax jibqa' dej romblu minn fuq kulħadd. Il-Gvern bl-ebda mod mu qed jintervjeni sabiex irrażżan it-tnawwir tal-kwalità tal-ħajja stqar Bernard Grech, anzi qiegħed jippermetti li dan kollu jibqa' dej b'mod flagranti. U spjega li l-anzjani saħansitra qegħdin jinsterqu doppjament bil-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tad-dawl l-ilma mill-arms. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista iħeġġeġ lil Maltin jingħaqdu miegħu fil-kawża li se ssir fil-qorti bilan li jintradu lura l-flus li qed jinsterqu. Il-kap tal-Oppożizzjoni saħaq li wasal iż-żmien lil Maltin juru l-għadab tagħhom mal-Gvern għal mod kif qed togħla l-ħajja, għal kif qed titnaqqar il-kwalità tal-ħajja, għal kif qed jinstaraq mill-ambjent ta' madwaru, kif ukoll mill-kura tas-saħħa bis-serq tal-isptarijiet. Huwa ringrazzja lil dawk kollha li attendew għal din l-attività għaliex il-preżenza tagħhom ixxettel il-kuraġġ biex il-Partit Nazzjonalista jkompli għaddej bil-ħidma favur il-poplu Malti Wawċi. Filwaqt li ħabbar li se ssir maratona ġbir ta' fondi il-Ħadd 9 Ottubru. Preżenti għal din l-attività kien hemm is-Segretarju Ġenerali u s-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u Rudolf Malmara.